B'investiment ta' aktar minn 300,000 euro waslu fl-aħħar fażi x-xogħlijiet ta' rinovar fuq it-Torri l-Aħmar fil-Mellieħa. Il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni mal-għaqda mhux governattiva Din l-Art Ħelwa u ffinanzjat b'fondi Ewropej u koffinanzjat mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fost l-oħrajn qegħdin isiru xogħlijiet fuq il-faċċata kif ukoll fuq ġewwa tat-torri. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija spjega li l-awtorità hija katalista fi proġetti bħal dawn. Impenjata ħafna fil-ħarsien, fit-tisħiħ u fit-titjib tal-prodott għaliex wara kollox aħna rridu nġibu it-turisti ġewwa pajjiżna sabiex igawdu esperjenza holistika. Marija Grazja Kassjar minn Din l-Art Ħelwa qalet li l-għaqda tinsab grata lejn l-Awtorità tat-Turiżmu li pprovdiet il-finanzjament neċessarju. Enuna sew fil-co-financing ta' dan il-proġett kif ukoll fl-implementazzjoni tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li siti bħat Torri l-Aħmar huma eżempju ċar kif fondi tal-Unjoni Ewropea jintużaw biex jiġi preservat il-wirt storiku Malti. Bl-għajnuna ta' fondi tal-Unjoni Ewropea qegħdin naraw proġett illi qiegħed iħares il-patrimonju nazzjonali ta' pajjiżna kif ukoll illi nkomplu nsaħħu il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli saħqet li hemm sensiela ta' proġetti ta' restawr li qed isiru u li juru l-impenn tal-Gvern fis-settur. Dan huwa wieħed mill-iktar torrijiet f'Malta li huwa popolari ma' turisti jiġu jżuruh bejn wieħed ieħor ma' 30,000 turist fis-sena u qed nużaw dan il-perjodu tal-COVID biex inkomplu nżidu fir-ritmu tal-proġetti illi nagħmlu fejn għandu x'jaqsam it-turiżmu.